ċittadini tat-tieni klassi. Hekk qed iħossuhom il-pulizija meta b'differenza għal dak li qed jiġri fost il-ħaddiema l-oħrajn taċ-ċivil, l-uffiċjali tal-korp mhux qed jitħallew jużaw il-lif tal-kwarantina f'każ li jkunu infettati bil-COVID-19. Il-pulizija spiċċaw jittalbu quddiem il-Prim Ministru u quddiem id-Deputat Prim Ministru li tnejn li huma injoraw għal kollox it-talbit tagħhom biex dan l-aġir diskriminatorju min-naħa tal-Gvern jieqaf. Mistoqsi dwar dan il-Ministru Byron Camilleri tagħna x'nifhmu li fil-fatt il-pulizija qed jitnaqsilhom is-sick leave u mhux jitħallew jużaw il-lif tal-kwarantina. Jistgħu jużaw il-lif tal-kwarantina meta jkollhom il-COVID, pulizija? Waġibtek ċar tajjeb ħafna. Iva, ġifieri jew le. Ma tlekx hekk jiena, waġibtek ċar tajjeb ħafna. Iżda dan u l-Ministru Camilleri minuta biss qabel. Ukoll infakkar illi hemm il-lif tal-kwarantina illi applika għal kulħadd tal dawk kollha illi huma ġejjin mis-settur pubbliku inkluż dawk membri fil-korp tal-Pulizija. Sissa jidher li l-pulizija għadhom qed jiġu diskriminati f'din il-kwistjoni u se jkollhom jibqgħu jitkarbu sakemm forsi xi ħadd jiddeċiedi li jtihom dak li ħaddiema oħrajn taċ-ċivil qed jieħdu bid-dritt. Politika diskriminatorja li waslet ukoll għal kundanna tal-Partit Nazzjonalista li min-naħa tiegħu esprima solidarjetà u sellem lill-uffiċjali kollha tal-korp għal ħidma bla għeda tagħhom bħala frontliners fl-eqqel tal-pandemija.